Reġa sebaħja mulejja għatiti jgħida il-jum lejk nitajjar bil sibtijaj kull fil-ordu mal-inqum fi xemxiet dil-ġmil ta' wiċċek inti sebba il-ħolqin iselmulek l-art wis-semma kull fil-ordu bl-olar ja mulejja nizik ħajr għalixint tal-ħajja fik is-seta fik il-ħnina infawaratha kull ġid. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla, laqta fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U di sallum nofruha l-irwieħ ta' Tony Vella u l-familja Cardona. Eżiż devoti tal-Madonna ta' Pino nilqakom għal din iċ-ċelebrazzjoni ta' Radd il-Ħajr u magħkom nilqgħu wkoll permezz tal-komunikazzjoni soċjali li għandna ma' diversi djar u ma' diversi pajjiżi. Nilqgħu l-ewwel nett lill-anzjani u l-mordna ta' Malta u Għawdex li bħalissa ikunu isegwuna permezz anke ta' trasmissjoni tal-Televiżjoni Xejk. U nilqgħu wkoll l-emigranti jeżistana fl-Awstralja ġewwa Melbourne u Sydney u bliet oħra tal-Awstralja, il-Kanada u l-Amerika. U mument li bħala devoti tal-Madonna f'din it-tħejjija intensa li din nagħmlu għal-festa ta' tluħ tagħha fis-sema ninaqdu flimkien fin-nu ta' Radd il-Ħajr kif se nispjegaw illum fil-ħsieb tal-ommilja. U tejem narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħa niċċelebraw daw il-mister qaddisa. Inti slim tagħna mulej ħniena, inti l-ħaruf tagħna tal-Eid Kristu ħniena, inti l-ħajja tagħna mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jafrinna rnubitna, iwassanna għal ħajja ta' dejjem nitolbu. U Alla missier il-ħnina, inti bat li bnek fid-dinja bħala fid-dej tal-bnedmin, lilna li bid-devozzjoni kollha qegħdin inqimu lill-Verġini Marija bħal Omm il-Fidwa. Għatina li l-ħelsin veru ta' wlied li Kristu l-mulej kisbinna bis-sakrifiċċju tiegħu fuq is-salib, aħna nożżuh bil-fedeltà kollha u inħabirku biex inwassluh lill-ġnus kollha bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla miegħek jgħix wisalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Irrifjutaw għal tnixxi ħalib u għasel. Qari mill-ktieb tan-Numri. F'dak iż-żmien il-mulej kellem lil Mosè fid-deżert ta' Faran u qallu: ibgħat xi irġiel jitkixfu far ta' Kanaan li jien se nagħti lill-uliet Iżrael. Ibgħat wieħed minn kull tribù ta' missiriethom, il-koll mill-kapijiet fosthom. U Mosè bagħathom mid-deżert ta' Faran skont ma qallu il-mulej. Reġgħu lura mit-tkixxif tal-art wara 40 jum. Malli waslu marru għand Mosè u Aaron bil-ġemma kollha ta' Iżrael fid-deżert ta' Faran f'Kades u qalulhom kollox lilhom u lill-ġemma kollha ta' wlied Iżrael u rewhom il-frott tal-art. Irrakkontawlu kull ma raw u qalu: morna fl-art li intom battuna nitkixfu u tassew tnixxi ħalib u għasel dan hu frott tagħha. Iżda n-nies li joqogħdu fija huma nies ta' saħħa u bliet magħluqa bis-swar kbar ħafna. Hemm rajna l-uliet li għandek, Amelikin li jagħmlu fin-Negeb, il-Ħittijin, il-Gebużin, l-Amurin,
li jamru fuq l-oljiet u l-Kananin li jamru min naħa tal-bahar max-xatt ta' Ġordan. Kaleb sikket il-poplu quddiem Mosè u qalilhom: infittxu nitilqu u neħduha f'idejna. Nistgħu nirbħuha għax nifilħu għalija. U l-irġiel li telgħu miegħu qalu: ma nistgħux naqtu għall-poplu jiflaħ aktar minna. U xerdu xnija ħażina fuq l-art li marru jitkixfu lill-uliet Iżrael u qalulhom: l-art li tħanna fija biex nitkixfuha tibla lil kull min imur jagħmar fija. U l-poplu kollha li rajna f'nufshom huma razza ta' nies tmal. Hemm rajna ġiganti u li tagħna ġejjin mill-ġiganti u ħassejna ruħna bħal gradijiet u hekk derna aħna f'għajnejhom. U l-ġemma kollha ta' Iżrael lefet leħinha u nfexxet tajjat u l-poplu għadda dak il-lejl jibki. U bil-mulej kellem lil Mosè u lil Aaron u qalilhom: kemm saddum din il-ġemma ħażina tgemmem kontrija. Jien smajt it-tgemgim ta' blut Iżrael kontra tiegħi. Ejdilhom daqskemm jien ħaj oraklu tal-mulej nagħmlilkom kif għedtuli f'widnejja. F'dan id-deżert jaqgħu katavri tagħkom intom ukoll li kontu maqudin minn 20 sena l fuq li gemgimtu kontra tiegħi. Ma titħlux fl-art li jien fidi merfuwa l fuq ħlift li nserraħkom fija, ħlif Kaleb bin Ġożwe bin Nun. Iġġorru fuq spallejkom il-kastik taħtijietkom għal 40 sena għal kull jum li dom titkixfu fl-art. Hekk tkunu tafu li smellejtkom. Jiena il-mulej li tkellimt, hekk nagħmel din iċ-ċorma nies ħażina li ftehmtu kontra tiegħi. Jintemmu fid-deżert u hemm imutu. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien: ftakar fija mulej f'imħabtek għall-poplu tiegħek. Aħna dnibna bħal missirijietna u għajna fil-ħtija għamilna l-ħażen. Missirijietna fl-Eġittu marfux l-ġubijiet tiegħek flimkien. Malajr insew emilu, ma nstennew li jseħħsibu u qabdithom kilba bl-ġim fid-deżert u ġarbu lill-Alla fix-xari. Ftakar fija mulej u insew l-Alla li salvom li jagħmel ħwejjeġ kbar fl-Eġittu, eġubijiet fl-Artaħam, ħwejjeġ tal-biża fil-baħar tal-qasab. Kien għamel il-ħsieb li jeqridhom li ma kienx għal Mosè il-mażul tiegħu li waqqaf fis-selħa tas-sur qudiemu biex iberdu u ma jeqridhomx. Ftakar fija. Inqumu bil-wifqa. U għalla żar il-poplu tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Mara, il-fidi tiegħek kbira, il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu ħareġ minn hemm u telaq l-Entir u Sidon u ħarġet waħda mara Kananija minn dawk l-inħawi u qabdet tajjed u tgħid: ħenna lija mulej bin David, binti għandha fija xitan u madura ħafna. Iżda hu ma weġibiex kelma. Resqu lejh id-dixxipli tiegħu jitolbuh u jgħidulu: eħles minna għaġġejja tajjed warajna. Imma hu qalilhom: ma ġejtx mibgħut ħlief għan-naċ li ntilfu mid-dar ta' Iżrael. Iżda resqet inxteħtet qudiemu qaltlu: għenni mulej. U weġiba: mhux sew tieħu l-ħobs tal-uliet u tixtħu l-ġriewi? Ekku mulej qaltlu.
iżda l-ġriewi wkoll jieklu l-frak li jaqa' minn fuq il-mejda ta' sidinhom. Imbagħad wieġeb Ġesu għalilha: Mara, il-fidi tiegħek kbira, ħajsirlek kif tixtieq, u minn dak il-ħin stess binta fieqet. Il-kelma tal-mulej. Fil-waqt li illum inkomplu bil-tifsira sabiħa tal-innu tal-Magnificat, sa naraw kif il-Magnificat insibu espressjoni tiegħu wkoll fit-talba tal-liturġija Ewkaristika, dit-talba li qed nagħmlu issa. Il-Magnificat fis-serrat ta' ħajr qegħdin infaħru lil Alla. U aħna x'aħna nagħmlu fil-Quddisa mhux l-istess, infaħru lil Alla fil-fatt fil-kliem li jingħad tat-talba Ewkaristika. Jiġifieri x'intemm din l-ewwel parti tal-Quddisa, il-parti tax-xandir tal-kelma. Wara l-offertorju tibda t-talba Ewkaristika b'dak li jissejjaħ il-prefazzju. Prefazzju ġie l-introduzzjoni għat-talba Ewkaristika fejn imbagħad issejt it-talba konsakratorja nitolbu l-Ispirtu Santu li jinżel fuq dawk l-offerti, imbagħad nerġgħu nirrepetu l-kliem ta' Kristu magħmlu dan b'tifkira tiegħi. Waqt li mexjejna għal dal-momentej, il-Knisja trot ħajr. Trot ħajr. U llum din idu niskopru eżis. Kulħadd iġor xi salejb. Kulħadd iġor xi salejb. Min tqejl, min ħafejf, min iktar intensejf f'dan il-ġanet, min ġarru fl-antejk, kollha kemm aħna. U niġu hawnhekk mhux biex neħilsu minnhom, imma biex nitolbu l-għajnuna tal-Verġini Marija biex kifej ġarret is-slalib tagħha, is-seba' doluri tagħha, aħna nġorru wkoll id-doluri tagħna. U nġurruhom b'sens ta' purifikazzjoni. Jien naħseb illi ħafna minnkom li forsi jitlu fuq Facebook semgħu li it-tnejn li għadda 8 ijiem 100 saċerdot kien ħabib tagħna ħafna, Fader Nikolas Kakija, iżgħar minni xi 6 snin, kien sa jagħlaq 60 sena. Saċerdot qaddejs ħafna, studja l-ispiritwalità u hemm ħafna saċerdoti u lajċi jiskopru il-preżenza ta' Kristu. Il-bieraħ fl-għaxija tħalt ftejt fuq l-internet u kien hemm il-funeral tiegħu ġewwa Miami, Florida, għamlu pritka sabiħa immens wieħed mis-saċerdoti sħabu. U qal sikwit kont insibu kien marit u miet hemmhekk u ħalla ġismu wkoll għar-riċerka hemmhekk. Jagħmlilna onur ħafna bħala knisja, bħala pajjiż issemmit kemm il-darba Malta pajjiżna x'hekk. Ejwa, qal is-saċerdot fost l-oħrajn qal kemm il-darba kont insibu muġuħ dal-aħħar. U kont nisimgħu jgħid għal-qdusija tas-saċerdoti u tas-seminaristi. Għal-qdusija tas-saċerdoti u tas-seminaristi. Ara kemm sabiħa. Jux toqgħod tiddispra u tgħid tara imma li jitbatija intuwa valur. U nużawha bħala rigal biex nerġgħu nixxerjaħ naqsmuh mal-oħrajn. Min ikun tal-mulej mhux se jagħmel affarijiet bi kbar, mhux se jagħmilhom bi kbar. Għax jaf illi kapaċi joqgħod taħt is-salib tal-mulej li huwa l-iktar post privileġġjat. Aħna nafu min kien hemm taħt is-salib tal-mulej. Ommu, oħt ommu Marjeta Kleofa u Ġwanni l-Evanġelista. U nistgħu nkunu jiena u int taħt is-salib. U privileġġ kbej, għax aħna nimnu illi dak id-dem li jixxerret għalina u għal-bnedmin kollha l-mafra tad-dnubiet, l-ewwel mert nieħduhom aħna. Jekk inkunu kapaċi nibqgħu weqfin taħt is-salib. Weqfin mhux tajna qalbna, imma għajnejna fissati fih. Il-Verġini Marija tenna biex nagħmlu din il-mixja u nibqgħu sħaħ. U nħossu l-preżenza mimlija mħabba ħniena u fidwa tal-mulej Ġesu. Il-Papa Ġwanni Pawlu II fil-enċiklika tiegħu Ecclesia de Eukaristija fil-kapitlu 6 jgħid illi bejn Marija u l-Ewkaristija hemm rabta mill-qrib u jgħid hekk. Jekk iridu niskopru fl-għana kollu tiegħu ir-rapport intimu illi jorbot flimkien il-Knisja u l-Ewkaristija,
ma nistgħux ninsew lil Marija u mudell tal-Knisja. Marija tmexxina lejn das-sagrament għaddejs għax għandha relazzjoni profonda miegħu. X'inhi r-rabta illi hemm bejn il-Magnificat u l-Ewkaristija? Kemm il-Magnificat u kemm l-Ewkaristija? Ewkaristija xi tfisser? Kelma bil-Grek, radd il-ħajr. U Magnificat, radd il-ħajr. Allura l-istess ħaġa qegħdin ngħidu. Mill-Magnificat ta' Marija ngħaddu għar-radd ta' ħajr tal-Knisja. Naraw ftejt ir-rabta li hemm billi naraw illi bejn Marija u it-talbiet ewkaristiċi li ngħidu aħna fil-Knisja kif diġet fil-bidu hemm xebħ kbir. Infatti, Marija bil-preżenza tal-iben tal-Alla f'ġufa tistqar illi hija ssib il-ferħ fis-Salvatur. Il-Knisja, aħna l-Knisja, tinġabar flimkien kif aħna miġburin f'dal-momenti biex tiċċelebra l-Ewkaristija waqt li tfakkar l-għaqda, waqt li tfakkar lill-Alla faqda sħiħa ma' Kristu is-Salvatur tagħha. Infatti, fil-bidu ta' kull prefazju is-saċerdot jistieden lil fidili biex jintebħu b'xi ħaġa importanti. X'inhi? Fil-bidu is-saċerdot xejdinna il-paċi ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla u l-għaqda tkun magħkom ukoll. Indunaw jgħidilna issa u jgħid lili wkoll li l-nifs. Indunaw illi magħkom għandkom il-preżenza tas-Santissima Trinità. Ara kemm aħna xxurtjati illi aħna niġu hawnhekk speċjalment meta ruħna tkun fil-grazzja tal-Alla, anke ma tkun xorta waħda jiġu ħdejna biex jikkonvertuna ta' il-persuni tas-Santissima Trinità. Ara xi ħadd jaqta' qalbu miħina tal-Alla jiġi hawn biex jitlob il-grazzja aħna kollha midinbin kollha. U imnallek għax kieku ma nafux x'inhi il-ħniena u l-imħabba tal-Alla. Biex taraf il-ħniena u l-imħabba tal-Alla tittaraf kemm int midneb, kemm tbedna minnu. Allora niġu konxi bil-preżenza ta' Alla illi qiegħed magħna u s-saċerdot kontinwament ifakkarina billi jgħid il-mulej magħkom intom terġgħu tgħidulu u miegħek ukoll. U miegħek ukoll, tinsix li miegħek ukoll Fader illi hemm Alla miegħek. Hemm Alla miegħek, ħalli int tibda taqta' ftit qalbek u xi jiġu ftit id-dubji u xi ma tħoss il-faraġ hemm aħna għalik għax aħna ħanitolbu lill-Alla għalik miegħek ukoll. Is-saċerdot jassigurana u intom tassigurawh bit-talb u bis-sakrifiċċji. U flimkien inroddu ħajr lill-Alla. Taddoni sbieħ. Ftit kliem biex ngħidu fejn iseħħ dan. Is-saċerdot jgħidilna fil-bidu tal-prefazju nerfgħu lubna il fuq. Bħalissa aħna x'ħansajru sa niklu kif sa mmorru lura d-dar, sa nsibu d-dar l-ewwel ħaġa. Imma insew dan. Nerfgħu lubna il fuq, insew dak ħsibijiet. Nerfgħu lubna. X'inwieġbu? Nerfgħuhom lejn il-mulej. Aħna nafu minn fejn ħadd tiġina l-grazzja. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna, irroddu ħajr lill-mulej ta' xiex? Talli qajjimna dal-għodu, talli rrebbaħna fuq id-dubji li kellna, talli sostnina fil-momenti tqal tal-ħajja tagħna, talli kkalmana fil-momenti li konna taħt tensjoni, taħt rabja, taħt uġieħ taqal. Il-litanija ma tispiċċa qatt tara d-dilħar. U l-Knisja tfakkarinna kontinwament tajjeb u taġej tas-salvazzjoni tagħna illi dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Kemm sabiħa kieku nżommuha bħala talba. Tajjeb u taġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr, dejjem u kull imkien. Ġifieri fit-tajjeb u fil-ħażin, fir-risq it-tajjeb u fir-risq il-ħażin. Għax aħna mhux hekk. Hawn xi ħadd li dejjem kien fis-sewwa u dejjem kellu r-reħ favorih? Ħadd. Allora dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. U nfaħruk, offer kbir intennulek. Kollha kliem sabiħ li nużaw waqt il-mument tal-prefazzi. Dan kollu jsejr ma' min? Faqda sħiħa mal-anġli u mal-qaddisin kollha. U fuq kollox mal-Verġni Marija. Ara x'nitolbu aħna fit-tieni talba Ewkaristika, għati li jenna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni imqazza u Alla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli,
mal-qaddisin kollha illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Qegħdin taraw il-Verġini Marija tingħaqad magħna f'dan ir-rat ta' ħaj. Għalhekk it-talba li nagħmluha illum fil-waqt li nirringrazzjawha personalment ta' kemm ħadet ħsiebna u ta' kemm Alla kien kbir u wera ħniena kbira miegħu magħna. U nitolbuha, O Marija, Mara tal-Ewkaristija, Ġesu ibnek għallimna kif għandna nitolbu lill-Missier u int bil-Magnificat u rejtna kif infaħru lill-Missier. Itlob fuqna l-qawwa tal-Ispirtu sabiex imnebħa minnu narfu dejjem il-ħwejjeġ kbar li hu jagħmel magħna għax aħna tiegħu. Iva, sewwa u xieraq, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna illi dejjem u kull imkien flimkien miegħek u mal-qaddisin kollha inroddulu ħaj. Kun infakkar Ġesu Kristu. Miġburin madwar l-artal tal-Mulej jew issa eżis ħutej inresqu it-talbiet tagħna. Irroddulek ħajr Mulej l-ewwel nett tad-don tal-eżistenza, tad-don tal-Magħmudija, ta' kemm grazzi tajtna spiritwali u qaddis bihom li ruħna permezz tal-għodot tal-Alla, s-sagramenti, illi bihom jaħdem miġubijiet kbar fina. Irroddulek ħajru nitolbuk, ibqa' ħsiebna permezz daw l-għodot tiegħek li huma s-sagramenti. Nitolbu. Mulej dan il-ferħ u dan ir-radd il-ħajr aħna nixtiequ li jixxettel fil-qlub ta' dawk li aħna nirrispettaw, fil-qlub ta' żwieġna, ta' martna, ta' wliedna, tal-eżiż ġenituri tagħna, ta' dawk il-persuni li huma tant eżiż għalina nixtiequ wkoll jibqa' dejjem ħaj fil-qlub tal-immigranti tagħna. Nitolbu. Nitolbuk Mulej biex minn dan il-ferħ u minn dan ir-radd il-ħajr aħna naqsmu il-faraġ u l-ħniena ma' daw kollha li jeħtieġuha. Nitolbu. Nippreżentawlek Mulej lill-eżiż morda tagħna. Nitolbu għal dawk li qegħdin fid-djar tagħhom, għal dawk li jduru bihom bożza u bimħabba. Niftakru fil-morda fl-isptarijiet, dawk li għaddejjin momenti ta' tensjoni, biża' minħabba ma jafu xa jiġri għalihom fil-futur. Biex bit-talb tagħna insostnuhom impoġġuhom dejjem taħt is-salib tal-Mulej. Qrib ħafna tiegħu ħalli l-ħarsa tiegħu jitfakka fuqhom u jkollu ħniena u imħabba lejhom. Nitolbu. Nitolbu għall-familji tagħna, lis-sultana tal-familja kif sejħilha il-Papa l-Qaddis Papa Ġwanni Pawlu II hawnhekk meta ġie jżura u ġie wiċċ imwiċċ magħha. Nitolbu għall-familji kollha tagħna, speċjalment il-koppji żgħażagħ, biex jelbu d-diffikultajiet li jistgħu jinqalgħu bejniethom, biex jidħlu iktar fil-profond finnu ta' radd il-ħajr għal dak kollu li l-Mulej qiegħed jagħmel minnhom magħhom, biex itihom lajnuna l-Mulej fit-trobbija u s-sosten ta' wliedhom. Nitolbu. L-aħħar darba namlu għal Fader Nikolas kakija dan is-saċerdoti li taħajtu għal-Knisja u miet nistgħu ngħidu fil-missjoni ilu 6 snin jagħti dan is-servizz ta' mħabba ġewwa s-seminarju ta' Miami, Florida, biex il-Mulej jaħfir l-oħtijiet kollha u jwasslu mal-qtajja tal-qaddisin tiegħu. Nippreżentaw ukoll ix-xewqat tagħna, t-talbiet tagħna ta' persuni li jitolbuna niftakru fihom f'dan il-momenti eżiż. U npoġġu kollox fil-qalb tal-Verġini Marija hawn preżenti fostna. Bil-qalb fil-waqt li nitfgħu il-ħarsa tagħna fuq il-wiċċ għażiż tal-Madonna ngħidula Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob l-Alla l-Missieri li jista' kollox. Il-għalmu lejn il-rik, il-sagrifiċu għattifir glorja ta' jismu, għat ġiet għana tal-knisja mqazza kollha tiegħu. Il-qamu lej daw l-offerti tal-qima tagħna u għamil li aħna waqt li niftakru fl-opra ta' mħabba kbira li għamil ibnek għas-salvazzjoni tagħna nitwettqu fl-imħabba tiegħek u ta'ajrna bl-eżempju tal-Verġni mqazza Marija bi Kristu Sidna il-mulej ma'kom nerfgħu lubna il-fuq niżuħaj lil-mulej Alla tagħna sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem illi tista' kollox tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna illi dejjem u kull imkien irroddulek ħajn. Int fil-pjan tal-providenza tiegħek tal-aġeb rid li l-Verġni mqazza Marija tkun imsieħba tas-sew fil-qrib fil-ħidma ta' ibnek Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Għalhekk meta twieled bniedem bħalna kienet qrib il-maxtura fqira tiegħu bl-imħabba kollha tagħha ta' u meta kien imsallab għalina kienet wieqfa ħdejn is-salib sieħba miegħu fit-tiġrib tal-passjoni tiegħu. Imtella fil-belt tas-sema saret għalina avukata tagħna u ministru tal-fidwa. Għalhekk tieħu dejjem ħsieb b'imħabba ta' tal-aħwa kollha ta' bina li jinsabu f'xi ħtieġa biex meħlusejn minn kull irbit igawdu ħelsien sħiħ fir-ruħ u l-ġisem. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha aħna nollu bit-tifħir tagħna l-opra tal-fidwa u tal-imħabba ta' ibnek bih mulej infaħru l-kobor tiegħek aħna ngħidulek bleħen wieħed għaddejs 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 mulej Alla tal-eżerċti is-smewit u l-ard mimlija bil-glorja tiegħek osanna fl-ola tas-smewit imbierek minn ġej fisem il-mulej osanna fl-ola tas-smewit. Għaddejs tas-sew int mulej int lajn ta' kull qdusija għaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu illi meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħajl ħobs raddi l-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħ l-kalċi reġa' raddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu wixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Wirroddulek ħajr għax oġbok tilqana aw qudiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu lej l-Ispirtu s-Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf li mħabba flimkien mal-Papa Franġisku l-Isqof tagħna Anton il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Toni Vella u l-familja Cardona li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-ma'mudija mietu f'ibnek u bħal ibnek hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxuxtaw għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmin. Niftakru fir-ruħ għażiża ta' Fader Nikolas Kakija, is-saċerdoti kollha benefatturi tagħna,
u l-mejtin tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha, daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini mqazzhom Alla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, ma' apostli u l-qaddisin kollha illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna illi inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, ħafrinna rinubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, daħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna x'inkunu ħielsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-imiġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom mislim, natikom mislim tiegħi. La tħares lejn dnubiet, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati għaslimu l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. En jindaw kluma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Gesù bin Allah, anem bin mia scetai, koludan cismi dandem mi şorbu, olan ristat betken mitçe kind, deweta int Maria, il-fema fit wemmi, għaxaħna rridu il-Ġesu ibnek, jisaltan dejjem fost il-Maltin, għaxaħna rridu il-Ġesu ibnek, jisaltan dejjem fost il-Maltin. Talim tiegħek talim tas-sema,
لجسو هلو أطمان يجهدو أهنا نشتيقو لمالتتانا كن ديم إياد في الأرض في الروح دوتا إنت ماريا يفما في تومين عشان الريدو الجسو ابنك يسالتان دي فصيل مالتين عشان الريدو الجسو ابنك يسالتان دي فصيل عوشين Namlilkom avviż importanti dwar il-velja li bija nagħlqu dawn il-erbat li dejjem issir fuq it-suntier tas-Santwarju ta' Pinu. Is-sena l-oħra minħabba l-pandemija ma saret biss bil-magħluq ġewwa s-Santwarju. Is-sena l-awtoritajiet tas-saħħa qed jagħtuna l-permess biex nagħmluha fuq it-suntier imma taħt numru ta' restrizzjonijiet. Sintendi, dawn qegħdin isiru biex nieħdu ħsieb is-saħħa ta' xulxin. U għalhekk il-velja sejra ssir nhar is-Sibt 14 ta' Awwissu fuq it-suntier tas-Santwarju tibda fit-8 u tispiċċa fil-10. Il-postijiet huma limitati, il-permess qiegħed biss għal 400 ruħ u għalhekk sejrin inkunu maqsumin fi gruppi u biex dak li jkun jista' jiġi fuq it-suntier u jieħu sehem f'din il-velja jeħtieġ li jagħmel dawn l-affarijiet. Min għada jista' jiġbor il-biljett mill-parroċċa tiegħu jew minn hawnhekk mis-Santwarju ta' Pinu. Irid jagħti d-dettalji biex jinkitbu, jagħtuh wara li jagħti d-dettalji, id-dettalji huma isem u kunjom, indirizz, mobile u ID card number. Meta jingħata d-dettalji jingħatalu biljett biex bih jiġi u jieħu sehem għal-velja u jkun jista' jidħol fuq it-suntier peress li it-triq se tkun magħluqa. U għalhekk tridu tippreżentaw turu dan il-biljett li nagħtukom kif ukoll iċ-ċertifikat tat-tilqima. Mhux dik il-karta meta ħadtu it-tilqima, imma hemm ċertifikat jitniżżel minn fuq il-paġna tal-awtoritajiet tas-saħħa dak tkunu tridu tippreżentawh. Mingħajr dawk ma tkunux tistgħu tidħlu fuq it-suntier. Issa, għal dawk li ma jistgħux jiġu jew ma jilħqux biljett għal morda, il-velja se tkun imxandra dirett fuq il-mezzi soċjali tas-Santwarju kif ukoll fuq Shake Television. Il-biljetti bid-dettalji b'kollox iridu jkunu għandi sa nhar l-erba' li ġejja. Grazzi. Nitolbu. Issa li tqarbina bis-sagramenti tal-fidwa u tal-ħajja fiċ-ċokuntana nitolbu mulej biex bl-interċessjoni tal-Verġin Marija tal-Fidwa li fil-ħnina tiegħek tajtina bħala tieqa lina u patruna tagħna fis-sema aħna b'ħeġġa u ħerqaqba naqdu l-misteru tas-salvazzjoni tagħna u jkun jistgħu nidħlu fis-saltna tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.
tleta Marijiet li l-Madonna fġieħ 3 ijiem li ġisimha dan fil-qabar nofru mal-bżonnijiet tal-familji kollha tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, berka inti fost in-nisa, berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, berka inti fost in-nisa, berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, berka inti fost in-nisa, berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija, imtella s-sema bir-ruħ il-ġisem, Il-modesta pinu infirxet id-dija li tixet imħabtek om tana Marija. Ave, ave, ave Maria.